200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija ċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna ta' nikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. F'isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis nagħtikom merħba għal din l-Ewkaristija ninsabu fi żmien il-Milied u anke l-ġranet ta' wara l-Milied fejn allura illum naraw nerġgħu niltaqgħu mill-ġdid mal-figura ta' Ġwan il-Battista li jurina lil Ġesu bħala l-ħaruf Alla. Jew għalhekk ħuti nippreparaw ruħna għal din l-Ewkaristija billi narfu l-ħtijiet tagħna. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrina dobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, ibnek is-Salvatur tagħna ġie fostna mis-sema bħala dawl ġdid biex jiddi fid-dinja. Għamel huwa jammar fina u dejjem iġġeddidna u li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, jekk tafu li Alla huwa ġust,
Tafu wkoll li dawk kollha li l-emil tagħhom huwa ġust huma imnislin minnu. Araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu uliet Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżiż, issa aħna uliet Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi għax id-dnub huwa ksur tal-liġi. U intom tafu li Ġesu der biex ineħħi id-dnubiet u li ma hemm ebda dnub fih. Kull min jammar fih ma jidnibx, iżda kull min jidneb lil Ġesu la rah u lanqas arfu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha rat salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej biċ-ċetra, biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daqq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-verb sar bniedem u għammar fostna. Lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru uliet Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni ra l-Ġesu risaq u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, ma jien għalhekk ġejt nammed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeed għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li batni nammed bl-ilma u stess qalli: Fuq min tara l-Ispirtu jinżel joqgħod, dak hu li għammed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt. Dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tal-Evanġelju tnatfu. Eżis il-qari llum jagħtina żewġ ħsibijiet. L-ewwel ħsieb meħud mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu li jgħidilna hekk. Tafu wkoll li dawk kollha li l-emil tagħhom huwa ġust huma imnislin minnu, mnislin minn Alla. Meta huwa ġust l-emil tagħna? Min għandu l-kuxjenza tiegħu iffurmata, kapaċi jaraf dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin.
meta qed tagħmel it-tajjeb u meta qed tagħmel il-ħażin. Pereżempju, meta huwa ġust l-emil tagħna, u ħanagħti eżempju ċkejken li huwa importanti ħafna. L-emil tagħna jkun ġust meta nħares lejk għax inti uniku, kif jgħidilna il-Papa San Giovanni Paolo II, inti uniku u irrepetibbli. U allura inħares lejk bħala ġbija ta' Alla. U allura meta nħares lejk bħala ġbija ta' Alla, ifisser li nħares lejn il-persuna tiegħek bħala ġbija ta' Alla, meta nittratta miegħek daqs li kieku qed nittratta miegħi nnifsi, tfisser allura r-rispett. Rispett li allura ma' din il-kelma rispett hemm marbutin ħafna affarijiet oħrajn, fosthom anke l-fiduċja. Dawn u oħrajn eżis Alla ta'homna, u allura la darba la ta'homna rregalhom lilna aħna mnislim minn Alla. Għalhekk San Ġwanni tgħidilna jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu wkoll li dawk kollha li l-emil tagħhom huwa ġust allura huwa tajjeb huma mnislim minnu. Allura l-ewwel ħsieb eżis iħeġġiġna biex nagħmlu dak li huwa ġust, dak li huwa tajjeb. Sfortunatament illum qegħdin ngħixu f'kultura fejn dak li hu tajjeb sirna ngħidulu ħażin u viċi versa. Ma meta tajjeb ta' ilbu rasu l-isfel, allura hemmhekk imbagħad inti ma tibqax iktar imnissel minn Alla. Nitolbu għalhekk il-mulej l-ewwel ħsieb sabiex aħna wkoll inkunu attenti għal dan il-ħsieb ta' San Ġwan. It-tieni punt meħud ukoll anke mill-Evanġelju fejn allura niltaqgħu għal darba oħra mal-persuna ta' Ġwan il-Battista li jgħidilna hekk. Ġwanni ra lil Ġesu risaq liħu qal araw il-ħaruf ta' Alla. Hawnhekk naraw lil Ġwan il-Battista bħala pointer. Qed jurina lil Ġesu imma karatteristika speċjali. Il-ħaruf ta' Alla. Ħaruf l-lum anke l-ġbija tal-ħaruf jew l-idea ta' ħaruf tlifnija. Il-ħaruf huwa annimal ġwejjed. Anke jekk xi ħadd jagħmel xi ħaġa, azzjoni ħażina, mhux kapaċi jpattija. U Ġesu huwa l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Forsi bħalissa nibdew ngħidu imma d-dnub għadu jeżisti fostna. Għadhom jeżistu pereżempju l-gwerer, il-vjolenza, il-qer, it-tixħim u tant dnubit oħrajn. Ma Ġesu għadu xorta waħda jneħħi d-dnub tad-dinja, però mhux waħdu. Jiena u int iridu ngħinu lil Ġesu biex verament jitneħħa d-dnub tad-dinja. U għalhekk illum nitolbu l-mulej permezz ta' l-Ewkaristija biex jiena u int naħdmu ħalli flimkien ma' Ġesu id-dnub jispiċċa mid-dinja. Ir-resursa tal-bit tagħna lill-missier. Liben waħdini tal-missier ġie fid-dinja biex jurina l-imħabba li Alla għandu għalina. Nitolbuh biex aħna nemmnu f'din l-imħabba u ngħixuha fil-waqt li nitolbu flimkien. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Biex li mamdin kollha jgħixu fid-dinjetà ta' wliedek u biex il-katekumeni li qed iħejruhom għall-magħmudija jikbru fl-għarfien tal-verità li urina Kristu. Nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Biex tbiet mid-dinja il-biża tal-gwerra u l-ġnus kollha jgħixu fis-sigurtà u l-paċi. Nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Biex tbierek lill-artna b'temp tajjeb u għalhekk nitolbuk mulej sabiex tatina xita fejjida f'waqta ħalli l-art tatina il-frott tagħha.
nitolbu. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Biex aħna nissaħħu fil-fema tagħna li matul din is-sena nitbedu mid-dnub u ngħixu fid-dawl ta' ibnek nitolbu. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Għat-talb tal-familja Mqazza ta' Nazzaret nitolbuk mulej sabiex tbierek u tqaddes il-familji tagħna nitolbu. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Missier Qaddis, ibnek il-ħaruf li sagrifika ħajtu biex jifdina minn nubitna. Saffina u qaddisna bit-twelid tiegħu. Ħalli ngħixu ta' wliedek u namlu opri ta' ġustizzja maħutna. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. O Alla, minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel b'din l-offerta nagħtu ġih kif jixra lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem. Fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u mnissel minnek qabel kull żmien, bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, ireġġana lura mit-triq tat-telfin u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex nrajh ħibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu qal. Ħudu ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubit. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu li ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil-ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sin Ġesu Kristu. Kun jisfaw l-inna, nisim tqarblu bijom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żajt biss kan ma' waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna. Iqaf fit-tieba tiegħek magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma jħoddilna ħadd. Kristu qam minn bejn il-mwiet. Missierna li Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Fit-tieni misteru tal-glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Fit-tielet misteru tal-Glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apposti. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna, palma nafru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru tal-Glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna, palma nafru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-ħames misteru tal-Glorja nikkonsidraw meta Sittna Marija ġiet inkorunata mit-Trinità Qaddisa. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nselmu s-sallom tagħna Marija. Slema lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slema lik. Lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna,
Dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u Pija u Ħelwa u Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tidi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jekda fl-art. ħobża ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-murej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatta l-btana. Kristu il-qatta l-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mirimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żjiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarista minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejt lilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien. Ikun imbierek Alla. Ikun imbierek l-isem mqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu, sagrament tal-artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbirom Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arusca s-sismu tagħha.
Imbirek Alla fl-anġlu il-qaddisin kollha tiegħu.